Għat-tielet ġimgħa konsekuttiva statistika tal-Kummissjoni Ewropea tindika żieda fil-prezz tal-fuel madwar l-Ewropa. Il-prezz medju tal-petrol fiż-żona euro żdied b'2 ċenteżmi għal euro 37 ċenteżmu. Dak tad-diesel żdied b'3 ċenteżmi għal euro 22 ċenteżmu. Dan wara li fil-ġimagħtejn ta' qabel kien hemm żieda ta' 5 ċenteżmi fil-prezz tad-diesel u dak tal-petrol. B'hekk fil-waqt li f'Malta rajna tnaqqis ta' 4 ċenteżmi, f'dawn l-aħħar 3 ġimgħat madwar l-Ewropa kien hemm żieda ta' 8 ċenteżmi. L-istatistika tal-Kummissjoni Ewropea tgiddeb ukoll id-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil li hawn xi pajjiż fejn il-prezz tal-fuel huwa taħt l-ewro. Dan għax f'ebda pajjiż ma jeżisti dan il-prezz. Filwaqt li l-Oppożizzjoni tgħid li pajjiżna għandu prezz eżaġerat tal-petrol, ir-realtà hi li hemm distak ta' 16 ċenteżmu jew 12% bejn il-prezz f'Malta u dak fil-pajjiż bl-ogħla prezz. L-istess fejn jidħol id-diesel. Id-distak bejn il-prezz f'Malta u dak fil-pajjiż bl-ogħla prezz huwa ta' 24 ċenteżmu jew 18%. Fis-stqarrija tal-Partit Laburista b'reazzjoni għall-istatistika tal-Kummissjoni Ewropea intqal li l-Gvern jibqa' kommess li jkompli jnaqqas il-prezz tal-fuel fix-xhur li ġejjin. Dan minħabba politika li hija ta' xiri taż-żejt mill-Enemed. Żied li mentri fi żminijiet oħra f'pajjiżna l-prezzijiet kellhom direzzjoni waħda, dejjem il fuq, il-politika tal-Gvern qed twassal għal żieda kontinwa fil-flus fi bwiet in-nies.